F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Is-sena tat-tajba minn ftit ieħor ser jibda prime time tal-lejla. Il-lejla l-mistiedna tiegħi l-avukat Josiane Cutajar, l-ewwel membru parlamentari Ewropew mill-Gżira ta' Għawdex. Josiane meta ġiet eletta fil-Parlament Ewropew kienet tlaqqas biss għandha 30 sena. Dawn l-aħħar 4 snin fil-Parlament Ewropew kienu intensivi. Covid, Brexit, il-konflitt tal-Ukrajina. Josiane, kif tiddiskrivihom dawn l-4 snin? Josiane hija l-iżgħar mill-aħwa u bejna u bejn oħta hemm 9 snin. Mistaġbin kemm jixxiebħu ġifieri jista' jkun li ltqajt ma' oħta u minn għalik qed titkellem ma' Josiane. Prime time jibda issa. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Whole Earth Super Smooth Squeeze Peanut Butter, made with 100% nuts. Simply shake and drizzle. The new Beko range. Beyond beautiful, just like nature. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. United Colors of Benetton. Sterimar Block Nose Baby, prodott naturali, mamur mill-ilma bahar. Sterimar, nifs aħjar, ħajja aħjar. Nemnem, xema artiġanali mamula bimħabba. Is-sena tat-tajba u nilqakom għal prime time illum l-4-5 ta' April lura fl-2009 bħallum fil-5 ta' April letteralment kulħadd kien bla kliem għax kienet ħarġet l-aħbar li l-Aquila fl-Italja kien intlaqat b'terremot li letteralment ħalla ħerba sħiħa warajha. Laqas nista' nirrealizza li dan kollu ġara 14-il sen ilu. Din l-aħbar qiesha ġrat ftit ta' snin ilu u mhux 14. Wasal il-ħin issa biex nlaqakom mal-mistiedna tiegħi l-lejla. Min jafa mill-viċin kulħadd jgħid kemm kwieta u kalma. Wasal il-ħin biex nlaqakom mal-avukat Josiane Cutajar. Kif Josiane? Sara tat-tajba, grazzi. Grazzi tal-istadina. Isma' il-qajtek bil-Pink Floyd. Bil-mużika favorita, Isma' daw mhux tal-ġenerazzjoni tiegħek. Ija ma daw diski u mużika li ma jmutu qatt fil-verità. Kelli kurżità jien biex inkun naf kif għandek dil-passjoni għal Pink Jiena Floyd. tlajt dejjem għall-papà nisma' dil-mużika lura l-qalb immens. Tista' takkomoda ruħek Josiane. Jiena ħadd posti għax it-tradizzjoni tagħna hija li nirreġistra l kulħadd min jiġi hawn. Tajjeb, anke ħabba finijiet ta' Covid, Importanti. Għandi bżonn isem u kunjom. Josiane Cutajar. Data ta' twelid? 27 ta' Diċembru. Għal naqra mhux fil-miliet. Għal naqra. 1989. 89, kemm inti żgħar minni? Mhux sewa. Fejn Nikbru qegħdin, Imwilda Għawdex? Jiena mwilda Rabat Għawdex. Mwilda Rabat Għawdex. Issa qaluli li għal din għandek l-issa sħiħa. Residenti. Residenti primarjament nadur Għawdex. Imbagħad wara nadur. Tlaqna l-lista. Bil-Kirkara, Malta. Ħasservina l-karta. Brussell. U darba fix-xahar Strasburgu wkoll. Strasburgu. Professjoni. Avukat, bħalissa membru tal-Parlament Ewropew. Josiane, kurzita. Meta tħares lej il-mappa tal-Ewropa, Malta litteralment vera żgħira. Tikka hekk bil-kemm tidher, imma leħinna jinstema fil-Parlament Ewropew. U essenzjali għaliex aħna l-iżgħar membru stat u l-ammont ta' membri parlamentari Ewropew li għandna rridu nagħmlu ħilitna biex inwassu l-messaġġ, rridu nkunu aħna. U iva, bil-kemm tidher u kien hemm sitwazzjonijiet ukoll fejn fuq mappa laqqas biss ipenġuna u dejjem nolli idejja waqt intervent fil-kumitat u l-ewwel nagħmel l-intervent u mbagħad bit-bissima b'mod sod ngħidulhom isma' Malta li żgħar membru stat għandha tkun tidher anke jekk tikka f'nofs il-Mediterran il għaliex aħna ugwali. U hekk għandu jkun. Kienu 4 snin intensivi, Brexit, Covid, il-konflitt tal-Ukrajina. Hekk kif tiddeskrivihom dawn l-4 snin fil-Parlament?
4 snin ta' ħidma ma taqta' xejn fejn kien hemm sfida wara l-oħra kif qed tajt inti fejn kellna ukoll naħdmu iktar biex inkunu ukoll reattivi il-ħin għaliex wara kollox xogħol il-politikant huwa li fil-maltemp ikun hemmhekk iħoss il-polz tal-poplu skont is-sitwazzjoni soċjo-ekonomika u anke dik ta' saħħa li kellna fl-aħħar snin u xhur irridu naġixxu b'tali mod li nkunu relevanti għal bżonnijiet ta' dak il-moment. Josiane, inti kont voċifera ħafna u tkellimt ħafna fil-Parlament Ewropew fuq il-politika tal-Gżejjer. Ekku. Għal-qalbek ħafna l-politika tal-Gżejjer. ċertament ma tistax tonqos jiena Awċija, parti li Maltija, u għalhekk nifhem first hand l-isfidi li hemm għal persuni li ġejjin mill-Gżejjer. Aħna pereżempju rridu naffaċċjaw iktar trasport fit-tul għandek ukoll l-aspett li aħna niddependu mill-ajruplan biex nivvjaġġaw għall-kontinent tal-Ewropa, l-importazzjoni u l-esportazzjoni. Għandek ukoll il-trasport bil-baħar li huwa importanti biex nivvjaġġaw bejn Malta u Għawdex bil-fors bil-baħar f'dal każ. Għaliex dan ifisser ukoll li hemm iktar ħin li trid tippjana biex tasal minn posta ieħor ifisser iktar inqas options kultant biex tivvjaġġi għaliex jiena u l-kollegi ma nistgħux naqbdu il-karozza jew nkella il-ferrovija train biex naslu minn pajjiżna għal posta x-xogħol tagħna. U għalhekk dan jien nifhem aħjar u nwassal il-vuċi aħjar ta' kemm huwa importanti li n-nies li ġejjin mill-Gżejjer nkunu vuċi għalihom. Għaliex hija punt ukoll ta' ġustizzja soċjali li min ġej minn Gżejjer bħalna ma jbatix hija kwistjoni ta' free movement ta' ħelsien ukoll fejn jidħol il-moviment tal-persuni li huwa ġiet fundamentali fi dan l-Unjoni Ewropea u dan ifisser li rridu nagħtu attenzjoni iktar speċifika li jista' jkun tfisser ukoll regoli differenti minn reġjuni oħrajn. Gżejjer. Josiane, meta tkellimt mal-mami, għalli dik tikber kemm tikber teqfa' żgħira. Ejja, xi żgħira mill-familja wara 9 snin. Wara 9 snin. Ejja, u apparti minn hekk anke fit-tul ma fini ġieli jgħiduli meta jarawni. Ikun hemm xi ħadd jarani fuq it-television dejjem u jintaqa' miegħi għall-ewwel darba wiċċ jgħidli kemm ma fik xejn. Għalhekk teqfa' żgħira mela wkoll. Ejja, volli nilbes naqa' takkuna kultant imma xorta żgħira. Bejnek bejn oħtok hemm 9 snin imma mistaġbin kemm tixxiebħu. Ejja, iva. Tgħix kemm jiltaqgħu nies moħħtok Antonella minn għalihom qed ikellmu lilek. U kultant tispjegalhom u xorta jibqgħu ma jifhmuhiex. Ġifieri kultant ikollha tirrepeti 3 darbit biex forsi jifhmu jew jirrealizzaw wara illi ma kontx jien ma kienet. Wara xi konversazzjoni twila mbagħad jirrealizzaw li kienu qed jitkellmu. Eżatt, ġieli tgħidilhom u xorta. Min jaf kemm taqla tanni kritika, suġġerimenti għannom tiegħi u minn hawnhekk nirringrazzjax kienet tappoġġja li hemm meta kont żgħira f'kull moment. When you were choosing your new fittings, you probably weren't thinking of the times you were rushing to work, the delicious dinners, life's sweetest moments, life's big changes, and when you just needed to quench your thirst. Experience life with Bridgepoint. Josiane, minn meta kont tfal kont voċifera għas-soċjal, għall-ugwaljanza. Iva, fejn jidħol l-aspett soċjali dan huwa qasam li huwa l-qalbi ħafna. Għaliex wara kollox aħna l-koll umani, l-koll kemm aħna huwa importanti illi nifmu u napprezzaw il dawk ta' madwarna u napprezzaw u nifmu li kulħadd ikun għaddej minn sfida jew oħra f'mument partikolari f'ħajtu. U m'hemm xejn isbaħ li fil-ħajja tkun hemm mal-oħrajn għaliex f'dawn il-momenti ta' sfida u sabiħ li nkunu nistgħu wkoll nagħtu xi ħaġa lura lill-membri tal-familja tagħna, lill-kollegi, lill-ħbieb nies fis-soċjetà li jkunu għaddejjin minn problemi, minn mart, minn sitwazzjonijiet diffiċli. Is-soċjal huwa dak li iżomni għaddejja fil-politika fil-verità, għaliex il-politika u li tkun public figure ifisser illi għandek ukoll ċertu sfidi nuqqas ta' privatezza li kien nifsek imma l-isbaħ momenti sinċerament mhumiex biss huwa ta' sodisfazzjon meta naħdem fuq xi fajl partikolari bħal dan tal-Gżejjer li semmejna, imma huwa sodisfazzjon ħafna ikbar meta jkun hemm anke persuna waħda li għaddejja minn dbatija u tkun smajta u enta jista' jkun ma tista' tagħmilha xejn, imma l-fatt li tkun smajta darba minnhom bat li tifel bawtiżmu fuq il-Facebook għaliex tkellimt fuq is-sitwazzjoni ta' abbuż u vjolenza domestika u kemm irridu ngħinu anke tfal tagħna u bat li qalli grazzi li tkellimt fisimna x'il-mama tiegħi għaddejja minn sitwazzjoni u tlabta n-numru ċempiltlu
U għalti tgħidx kemm apprezzax alla mami hemm xi ħadd li qed jiftakar fina u dawn huma l-affarijiet iżbieħ fil-politika. Għaliex wara kollox qegħdin hemmhekk għandna pjattaforma li tawilna n-nies u importanti li mhux biss inwettqu l-ħidma teknika tagħna, imma nkunu hemm ukoll għall-oħrajn u nqajmu kuxjenza fuq pjagi soċjali li għadhom jeżistu. Ġosien, ma nafx hekk vera jew le, imma ndaħbiba tiegħi minn Nadura. U għad li jiena u Ġosien meta kon niżar, konna mmorru nkantaw l-anzjani. Veru? Konna mmorru ma taċ-ċentru fil-miliet, nodulhom xi kejk jew xi ħaġa li tottalihom u nkantawlhom il-Christmas carols. U l-vuċi tiegħek fil-ma? Le, biex niftehmu jiena iktar kont inkun hemm nitbismilhom inkellimhom, nintefa' ta' parsi qed inkant imma ma ngħajatx, iktar taf kif vuċi baxxa. Baxxa li xin nistona ħafna, Però isma' l-mużika qiegħda fil-familja. Il-papa jdoq. Il-papa jdoq id-drums. Xi ħaġa li għadu m'allimniex issa. Tixtieq titgħallem id-drums? Ija. It's never too late. Dejjem tista' tibda. Forsi fil-ħajja ta' wara l-politika jew min jaf issir xi drummer. Ikollok xi rock band kbira. Infatti ngħidilhom biex niċċajta, ngħidilhom forsi kieku ma kontx fil-politika tarawni ma' xi rock band u nkun għaddejja. Però anke l-partner tiegħek George għandu l-band tiegħu. Hemm George u li ovvjament il-band kantera ma wkoll il-mużika, idoq l-accordion ukoll. George għalli meta jkollna wirja importanti ta' kantera għalli kważi kważi tkun iktar emozjonata u eċċitata minni. Ija. Veru? Iva, ma nkunx qiegħda tajjeb minn aspett li qbadna ħafna eċċitament u infatti anke jekk inkun qed insegwi performance tagħhom fejn tkun kompetittiva nippreferi nħebba fin-nies. Għax kif tkun bil-qiegħda fuq quddiem l-eċċitament taf kif tirregolah u toqgħod. Allura ħjar tkun fejn ma tantx tidher ma tkunx flajnej. Isma' nista' nimmaġina jekk ikunu ma' mejda l-George u l-papa dejjem jitkellmu fuq il-mużika. Ija, l-papa għandu ovvjament huwa proud ħafna b'George ukoll bin-neputi għaliex in-neputi ikanta. Iġbri literalment baqgħet mixja l-mużika. Iva, jkantu qed jitgħallem il-pjanu, allura il-papa jemozzjona ruħu meta jarawhom jagħmlu xi performance għaliex il-mużika hija l-qalbu ħafna u jieħu pjaċir li hemm ukoll ma' min jitkellem dwar il-passjoni ta' ħajtu. Mela isma' jekk titgħallem id-drums inti might as well taqdu band bejnitkom tal-familja. Ija, minja, forsi l-qudiem. Imbagħad tistidilna bil-band il-ġdida. Eżatt, bil-band il-ġdida. Nagħmlu playlist u morru waqfa żejra ta' reklam il-konversazzjoni ma' Ġosien ħadd tkompli dal-waqt pa' hemmhekk. Żmien l-allerġiji, Sterimar Stop and Protect Allergy huwa soluzzjoni naturali biex twaqqaf is-sintomi tal-allerġija ħeslem, magħmul minn ingredjenti naturali u jgħin biex itaffi s-sintomi tal-allerġiji tiegħek biex terġa' tieħu nifs aħjar. Sterimar, nifs aħjar, ħajja aħjar. Il-prodotti Sterimar huma klassifikati bħala apparat mediku u għandhom marka CE. Dejjem maqra l-istruzzjonijiet u l-foljet li ssir fil-prodott qabel l-użu. Glutex, gluten-free traditional Maltese products. So yummy you won't taste the difference. Becco's new built-in range is beyond beautiful, just like nature. For when you look closer, its technologies amaze you by preserving vitamins A and C for longer or cooking dishes to perfection. Becco combines harmonious design with performance to help you live healthier. The new Becco range, beyond beautiful, just like nature. When you were choosing your new fittings, you probably weren't thinking of the times you were rushing to work, the delicious dinners, life's sweetest moments, life's big changes, and when you just needed to quench your thirst. Experience life with Bridgepoint. Mini skirt on, dip my body in glitter. Platform sneakers, all the boys want a picture. 2 foreign cars, I make rich look richer. Save your breath, baby, I'm not going home with y'all. Esprit, level 1 at the point. My skin has always been on the dry side. I feel like everyone has better skin than me. I feel like my skin is a lot more juicy. St Thomas Hospital is the newest and one of the most advanced hospitals in Malta.
equipped with cutting-edge technology and state-of-the-art equipment. Our 3 operating theatres, radiology department, inpatient and outpatient services are here to take care of you. This is St Thomas Hospital. Total, a range of high-quality tools at affordable prices, offering value for money both for DIY enthusiasts and professionals. Total is a great choice. Total Tools Malta. Follow us on Facebook. Whole Earth Super Smooth Squeeze Peanut Butter. Made with 100% nuts. Simply shake and drizzle. Nature's Wonder Fuel in a bottle. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Nilqakom lura għal Prime Time il-lejla jgħat fil-kumpanija tajba ħafna tal-avukat Josien Kutajer l-ewwel membru parlamentari Ewropew mill-Gżira Awċija u ma jistax jonqos la qiegħda hawnhekk nitkellmu naqabla Awċi. Għaxina tal-lim ħaġa fuq Għawdex u fuq id-dialetti ta' Għawdex, hawnhekk kien Għawdi Travelers fi Jannar li għadda. U spjegaw li Għawdex għal-kemm żgħir, xorta waħda dialetti varja mill-lokalità l-oħra. Vera, dialetti varjaw u apparti Għawdex anke Malta mid-dialetti. Waħda mill-isbaħ affarijiet li kont nieħu gost fil-kampanja elettorali illi tkun stressanti ħafna imma fija ċertu momenti sbieħ ħafna li mmur fl-irħula speċjalment Malta fejn forsi ma nkunx żortu smajt dialett u nisma' dialetti u ngħid tara hawnhekk ukoll jgħawġu bħalna mbagħad naqleb blawċi wkoll magħhom. Mela ħana jew naqra se ngħidulek kien minn nadur. U bħala nadurija, nadurin nawġu ħafna ħna. Issa għajli naqa' fraża ħalli nisimgħek titkellem blawċi. Araġija. Mela jien meta kien żgħira kint imur l-iskola u dejjem kint inħobb nistudja. Imma dejjem kint imur nħobb imur il-baħar ukoll. U apparti l imur il-baħar fis-sejf kint inħobb il-barbecue sadni s'issa u nikel il-laħam u rabbi x-xaħam ukoll. U mbagħad irridu naraw kif ħanattja. Kif qlibt blawċi? Allura kurzita meta tmur id-dar għand il-mami b'mod awtomatiku taqleb blawċi mbagħad. Ejja, b'mod awtomatiku anke meta jċempel il-mobile jekk ċemplet li ommi missieri xi ħadd tad-dar jew nkella xi ħadd tawċi qudiem min inkun blawċi ħankellmu ovvja. Ara x'konfużjoni Brussell jekk tkun qed titkellem ma' xi ħadd bil-Ingliż, ma' xi kollega bil-Malti u jċempillek xi ħadd blawċi. Iwa ġieli ma niswiċċjax mill-ewwel jew ngħid kelma li suppost ħa toħroġ blawċi u toħroġ benawċi u Maltu ma tiftiex. Josien, grazzi ħafna tal-li ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla fadlilna l-aħħar 30 sekonda. Hekk, kif qed ħares lejha l-kumplament ta' din is-sena l-2023? Inħares lejha b'mod pożittiv li nkomplu wkoll naħdem b'risq il-poplu Malti u Awċi li eleġġini fil-waqt li nkompli nintaqa' ukoll mal-Maltin u l-Awċi madwar l-irħula u l-bliet tagħna u napprezza l-kulturi għaliex jien għandi għall-qalba ħafna il-karnival li dis-sena rġajna stajna ngawdu il-festi tagħna, il-kultura li huma tant għall-qalbna u rridu nkomplu naħdmu biex nappoġġjawhom ukoll. Jinqalu li waħda mill-iktar affarijiet li tuħu gost tagħmel huwa li tmur tiltaqa' man-nies. Iwa, għajtuni l-enerġija. Għaliex wara ġimgħa impenjattiva anke kien kunejjena bil-ħidma, in-nies jerġgħu tuk l-enerġija u minn hawnhekk insellem ukoll lill-elettorat li l-ewwel fin-nadur u eventwalment minn pajjiż ieħor jieni fiduċja x'kieku mhux qiegħda hawnhekk. Josien, grazzi ħafna għandi ftit regalizzar biex nuri apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla fil-fatt grazzi għal Golden Drop għalik. Għandna żejt ta' żebuġa li jekk tikkombinah mal-ingredjenti favoriti tiegħek żgur toħroġ dik it-toma perfetta kif ukoll grazzi għal Berokka għax naf li l-ġurnata tiegħek tkun impenjattiva immens, għandna numru ta' vitamini biex dejjem taffronta l-ġurnata bl-ikbar konċentrazzjoni u bl-iktar mod enerġetiku. Kif ukoll grazzi għal yogiti għalik għandna selezzjoni sabiħa ta' tejjiet naturali f'dan iż-żmien tas-sena m'hemm xejn isbaħ milli tagħlaq il-ġurnata b'naqra te tajba naturali. Grazzi lilek ukoll l-sponsors u kollox ħankun qed nutilizza għaliex iż-żejt taż-żebbuġa l-qalb immens, it-tejjiet jikkalmawni u l-vitamini essenzjali biex nibqa' ukoll. Kif tgħidu l-Awċin m'hemmx imniex. M'hemmx imniex. M'hemmx imniex. Grazzi ħafna u s-sena tajba. Grazzi. Lilkom it-telespettaturi ngħidilkom grazzi tal-li kontu miegħi l-lejla, nawguralkom il-lejl tajba, il-lejl tajjeb u tinsewx niltaqgħu għada fit-8 saħħa. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Whole Earth Super Smooth Squeeze Peanut Butter, made with 100% nuts. Simply shake and drizzle.
The new Beko range. Beyond beautiful, just like nature. If it's cheese, it's Fior di Vita. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Esprit. Sterimar Blocked Nose Baby, prodott naturali, mamul mill-ilma bahar. Sterimar, nifs aħjar, ħajja aħjar. Nemnem, xema artiġanali mamula bimħabba. Primetime jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Eva Garden. Oriental. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.